Il-mantra li l-istituzzjonijiet qed jaħdmu mhijiex ir-realtà ta' dak li qed jiġri f'pajjiżna, iżda hija biss smoke screen. Hekk argumenta l-avukat tal-Aħwa De Giorgio William Kuxkiri meta ressaq protest ġudizzjarju wara li l-Kabinett tal-Ministri irrifjuta l-proklama mitluba miż-żewġ aħwa kif ukoll it-tieni talba ta' Vince Muscat il-Koħħu. Fl-argumentazzjoni tiegħu l-avukat Kuxkiri rrimarka li l-Aħwa De Giorgio ikkonfermaw li ħadd ma kien għamel kuntatt magħhom biex jisma' l-informazzjoni li għandhom xjagħtu qabel mal-Kabinett għamel id-deċiżjoni finali tiegħu. L-avukat Kuxkiri saħaq li l-informazzjoni li għandhom George u Alfred De Giorgio kienet diretta u mhux ibbażata fuq għajdut u li huma jistgħu jidentifikaw preċiżament kemm ex-Ministru tal-Gvern kif ukoll Ministru attwali involuti f'reati serji ħafna. U saħaq li lanqas fit-talba tagħhom għal maħfra preżidenzjali ma jistgħu qatt ikollhom tama ta' smih ġust, imma dejjem ikun hemm l-interessi moħbija ta' dawk li ma jistgħu jagħtu l-ebda rakkomandazzjoni mhux imċabsa minn konflitt ta' interess. Kuxkiri spjega li hemm min jargumenta kontra li l-kriminali jingħataw maħfra. Madankollu u kompla jgħid li dak li hu verament disgustanti kien li l-istat jew parti minnu huwa l-moħħ jew parti involuta fi qtil u reat serju ieħor li jagħmel dak kollu li jista' biex jostor dak li l-Aħwa De Giorgio jistgħu jiżvelaw. Waqt li argumentaw li l-azzjoni tal-Kabinett fuq il-parir tal-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija hija azzjoni amministrattiva li jinvalida minħabba li l-awtoritajiet naqsu milli josservaw il-prinċipji tal-ġustizzja naturali jew ir-rekwiżiti proċedurali mandatorji, l-Aħwa De Giorgio talbu lill-President biex ma jsegwix ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kabinett.